Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fi 8:30 dejjem fuq One. Il-ġimgħa li għaddiet, il-Pulizija Maltija ingħaqdet ma' pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea u mal-European Roads Policing Network biex tikkoordina spezzjonijiet ta' traffiku fuq trakkijiet u vetturi kummerċjali fit-triq Garibaldi f'Ħalluqa. Dawn l-ispezzjonijiet huma organizzati mill-Awtorità Ewropea għax-xogħol bħala parti minn kampanja Ewropea għal aktar sigurtà fit-toroq bis-sem ta' Transport Malta, Jobs Plus u d-Dipartiment ta' Relazzjonijiet Industrijali u tal-Impjieg. B'kollox twaqfu 115 il-vettura u nħarġu 63 kontravenzjoni, fosthom minħabba sewqan bla liċenzja valida u jew mingħajr polza tal-assigurazzjoni, vetturi bla pjanċi ta' reġistrazzjoni, dwal kontra liġi u vetturi fi stat ħażin. Żewġ vetturi ma tħallewx jibqgħu jinstaqu ġew irmunkati minn Transport Malta. Ġew iċċekkjati trakkijiet u vetturi kbar għal tnixxija ta' żejt, roti mikulin, fire extinguishers skaduti, vetturi fi stat ħażin, tabija mhux marbuta b'mod sigur, tabija aktar milli suppost u pjanċi tal-vetturi mhux viżibbli. L-uffiċjali tad-Dipartiment ta' Relazzjonijiet Industrijali u tal-Impjeg innutaw 15 il-każ ta' ksur tal-liġi, fosthom sewwieq jew passiġġiera li ma kinux qed jaħdmu b'mod regolari, li min ħaddimhom ma pprovdix kuntratt tax-xogħol. Oħrajn ma kinux qed jitħallsu skont ir-rata applikabbli u bitnaqis fil-paga b'mod illegali. Uffiċjali ta' Jobs Plus sabu 9 persuni li kienu fi ksur tal-liġijiet tal-impjiegi, fosthom barranin li ma kellhomx impjieg regolari. Fost dawk li osservaw il-ħidma f'Malta kien hemm uffiċjali mill-Pulizija Stradali tal-Italja u mill-Awtorità tat-Trasport tal-Kroazja.